Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal dil-podcast tal-lum, flimkien mi għandi Carlos Farrogia. Grazzi Carlos tal-li l-qajt l-istedina tagħna. Grazzi, inti l-tqajna fl-aħħar, l-tqajna, naħseb qatt ma konna l-tqajna live jiena u int. Ġieli, ma ilu ħafna. Fuq il-monti. All right, konti ġi tixtri xiex il-boxers. Kun indur lemma All right, tajjeb. Kienet taqaflu ommi hawnhekk. Tajjeb. Mela Carlos. Kif bdejt, aħna tkellimna ftit, kif bdejt fix-xena tal-dara Madonna? Teatru. Ara, jiena bdejt bil-parti ta' Kristu mill-ewwel, jiġifieri, jiena meta kont żgħir. Ħanibdew minn hemm, jien meta kont żgħir kont affaxxinat bil-figura ta' Kristu, bil-personalità ta' Kristu. Ovvjament minn dak li tallimna, imma meta kont nara film, eżempju, meta kont nara in Jesus of Nazareth, kont nifissa. U meta jkun ikun hemm xeni jekk close up fuq u speċjalment l-aħħar xena meta jqajjem il-Lazzru, kont nagħmel pause biex noqgħod nħares lejh. Sal-ġurnata tal-lum fuq is-sodda tiegħi ta' d-dar għata għandi il-ritratt ta' Robert Powell impenġi biex tara kont iffissat fuq dil-figura, kienet toġobni anka l-knisja, anka l-kurċifissi, kont noqgħod ekstering speċjalment il-kurċifiss mirakolus tal-belt. Kont iffissat. Awtomatikament mbagħad bdejt nikber, darba minnhom niftakaret nara Play il-Belt qed nara l-Mario Mikallef jagħmel ta' Kristu u kien hemm Hector Bruno kien għandi xi 13 ta' għalli tikber tagħmel il-parti ta' Kristu inti. Għatlu hekk iku tajjeb jien. U ma daqshekk għaddiet. U bdejt nikber dak iż-żmien hekk fit-teenage tiegħi kien moda ħafna x-xar twil. Jiena inħobb ir-rock u anke l-metal, ġifieri, meta kont żgħir u dik importanti fissat fuq Ozzy Osbourne jien. Provajt naqta tiki tal-aħħar konsert li se jagħmlu ma xtaqta. Kont fil-queue biex nara il-Black Sabbath tal-aħħar insomma, għalkemm rajthom. U nsemmu għalfejn jien, għax importanti ħafna għalfejn jiena inħobb ħafna l-Ozzy Osbourne. U bdejt nħalli xahar twil. Bdejt tikber il-leħja wkoll. Dak iż-żmien kont nimmodella, kien hemm żmien partikolari x'in nemmen li xejn ma jiġri b'kombinazzjoni. Mhux xejta, mhux ħanajdlek li dak kollu li jiġri huwa ppjanat, hemm destin u hekk, però nemmen li hemm a certain law. Ikun hemm sett affarijiet li wasluk. Eżatt. Bħal Domino's li wasluk għal xi ħaġa. Eżatt, jiena kont close man-nanna. Close ħafna man-nanna. Ġiġa ħan bdew nizvijaw. Ma kont close ħafna man nanna tiegħi. U nanna tiegħi mietet, kelli 17, fil-funeral tagħha kien hemm persuna, Romina Bonaci, għax dak bib tal-familja, kienet qalt li fil-funeral tan-nanna kont qisek modell. Modell jien. Għalt li vera, u dik baqgħet f'moħħi. Jiena mill-belt aħna dejjem il-każini, futbol u hekk, modeling. U darba kien hemm riklam f'magazin għad ħan nipprova. U minn hemmhekk bdiet it-triq għax modeling ma tantx bqajt, kelli xi 3-4 snin ta' suċċessi hekk, imma waqt fashion show kien hemm persuna għalli għandi bżonn figura, persuna li tagħmilha ta' Kristu għall-film. Tlux film għatlin qatt ma rrextajt għatlu għalli inti tagħtix każ. U dal-ħabib tiegħi għalli tipo ara ma titlifix ta' u mort jien. U dan it jagħmel l-aħħar ċena ta' Kristu biex juża fit-tiġijiet. U Patrick Borch, bqajna ħbib salnu.
U jinżel Kristu waqt li qed jaqsam il-ħobs il-qassis u dik ix-xena tiġi edited kienet tintuża l-Italja. Għamel suċċess kbir dal-video, baqa' jintwera baqa' jiġi użat għal ma nafx kemm il-sena. U ħadd gost. U l-istess sena kien hemm laqda drammatika Dominikani Beltin, kien hemm il-President għall-issinti bħalek, għaliex ma tiġix tirrex ta' ftit magħna. Għatlu niġi, jien nagħmel xi ħaġa niġi. Ma fil-laqgħa tal-atturi preżentawni bħala l-Kristu l-ġdid. Għatlu stenna daqsxejn. Għad kien hemm ħabib tiegħi d-direttur Claudio Speranza nsellimlu minna għalli inti ħalli fidi. Għamilta, ħadd gost, għamilt xruxma ta' żbalji u daħħaqt in-nies għalkemm kulħadd jgħidlek proset. Fit-tieni sena arranġajthom dal-iżbalji, inserta li again mhux b'kombinazzjoni 15-il sena wara li saret play partikolari ġrajjietna tal-mibki Ġwanna Bela, l-Istitut Kattoliku, il-parti ta' Kristu li kien se jagħmilha Paul Mintoff kienet vacant għax Paul Mintoff ma setax dak iż-żmien. U niftakar fejn għandi l-garaxx il-Belt kien hemm aġenzija fuq, kien hemm tfajla nafa u kien hemm Frank Vella li kien assistent tal-produzzjoni għallhom għandi problema x'qiegħed bla Kristu bħalissa. U dik qalt għawiet hawn taħt jagħmel dak Kristu. U dak ħadha biċċajt, ma mbagħad niżel għall-inti għalli xahar twil leħja. Għalli jrid ikellmek ġew 4 Romani. Għatlu mela lejjen, għatlu niġi u għatlu mort għamilt sort of ta' audition u għamilt il-parti, spiċċajt cover tal-magazine u ħadd l-isem il-Kristu Malti, fim? Pero bat kollox jillinkja ma' xulxin u minn hemmhekk bdiet id-dinja tat-teatru x'numat minn dik il-produzzjoni, kelli produzzjonijiet oħra, iltqajt ma' teachers u mbagħad iffissajt u tlajt Londra nistudja t-teatru. Dejjem tikberu. Eżatt, però tajjeb li ngħidu għax inti staqsejtni kif bdejt. Bdejt mill-parti ta' Kristu. Meta mort biex nagħmel il-parti, ovvjament ma kellix esperjenza, kienu dawn il-videos. VHS dak iżjed biex nara l-plejs ta' qabel, ħalli nieħu idea. U missieri kien qalli toqgħodx tara l-videos biss, qalli jaqra l-Vanġelu. Issa jien fuq Kristu li naf li konna dejjem tallimna li tallimna u l-istorja bl-istampi żgħar kont naf, imma dak li tallimna u li rajna fil-films, eċetera, eċetera. Meta bdejt naqra l-Vanġeli kienu għenuni ħafna. Niftakar għamil żmien iffissajt bl-ikraħ. F'sens tajjeb ta' fissajt u tħalt gruppi u għaqdiet ġifieri. U meta bdejt naqra l-Vanġeli bdejt nara affarijiet li ma kontx nafhom, bdejt nara affarijiet li isma' dawn qatt ma malmuhom li dawn l-affarijiet, eżempju fuq Kristu tant iffissajt li mbagħad batlajt Iżrael u batt il-postijiet kollha msemmin fil-Vanġelu u dortom. Kont mort ma' grupp, ġifieri, kienu esperti tal-Youth Fellowship, u konna morna u dornijom, morna fil-ġimgħa l-kbira, kien jisimha Holy Week in the Holy Land, niftakar, u dorna l-postijiet fej Kristu jew inkella ejja ngħidu fejn jaħsbu għax da 60 sena wara Kristu Ġerusalemm ġiet distrutta totalment. U konna morna ġifieri għamilna il-mixjiet kollha li kien għamel Kristu fl-aħħar ġimgħa li jingħad ovvjament fil-Vanġelu, eżempju minn fejn għamel l-aħħar ċena, fejn jaħsbu li għamel l-aħħar ċena, għal ġnien tal-Ġetsemani li għadu jeżisti sal-lum. U bnew kappella madwaru minn hemmhekk meta arrestaw Rant Kajfa, Rant Pila, mxejnihom vera daw. U kienet esperjenza sabiħa. U mbagħad bqajt nikber u fit-teatru ġifieri mbagħad kif għadlek mort barra wkoll u meta ġejt lura biex ma ntawwalx fuq di, meta ġejt lura hemmhekk kelli teacher partikolari u kien qalli l-acting tiegħek huwa very free spirited qalli. Meta ġejt lura iddeċidejt li niftaħ grupp għattina nixtieq naqqat 15-20 ruħ interessati fit-teatru ħalli nipprova nibda nagħmel it-teatru tiegħi kontemporanju hekk. Minn dak il-grupp 20 sena wara llum għandi skola ta' drama ġifieri li għaddej 20 sena u tajbirek skola kbira ħafna. U l-aħħar rajtek konti qed f'xi konferenza jew xi ħaġa u tkellimtu proponejta l-iskejjer. mal-Prim Ministru. Vera idea tajba. Dikka xi ħaġa importanti ħafna
Jien għandi ħafna studenti, bħal mandi l-studenti jina u ħafna nies li iħobbu l-kidba, iħobbu t-teatru, però biex tipproduċi mhux faċli. Anka konnet nitkellmu ftit qabel, anka biex tipproduċi film, flus u flus kbar. Anka sempliċement biex tikri post tar-rehearsals. Għandek 30 mill-inqas 30 ġurnata, xahar u nofs, xarej, post fejn ir-rehearsi, għadak jiswew il-flus. Mhux b'xejn. Qed tifhem ġifieri mbagħad apparti ħafna spejjeż oħra ta' produzzjoni, teatru, eċetera, eċetera. U dik kienet il-proposta tiegħi mid-dera ġiet mill-qwa u grazzi għall-Arts Council ukoll qed jaħdmu fuqha biex dejjem tgħin inti t-talent lokali jesprimi ruħu għax tikteb il-plays. Aw ħafna minn ħobb jikteb, imma ma jkollhomx fejn tellaħu. Allura dik tkun tista' tgħin anke bħalissa u festivals qed jiffjorixxu ħafna festivals ta' drama li hu tajjeb ħafna. Imma pjan tagħna ta' frispiri tal-futur qarib huwa li nikkreaw mini festivals. Dil-problema qed naraħ anki pereżempju għax għandi ħbieb li qegħdin ġo Benz u hekk. Ikollhom jikru garax, xabba spejjeż da kollox mill-but. Ekku. Kieku ma jkunux passjonati kieku. Jiena kelli ħbieb tiegħi kienu jinżlu jirrehearsjaw Santirmu l-Belt. Għax kon ninżelna Rom, ġifieri kien hemm band kienu jdoqqu reggae, kien hemm rock, ġifieri biex jirrehearsjaw għax-show Santirmu l-Belt, ġifieri hemm misfel. Hija problema. Problema, kieku ma jkunx passjoni, ġifieri. F'kollox. Ira ngħidlek inti il-passjoni tidħol f'kollox. F'kollox mingħajr passjoni ma tagħmel xejn. Għax hekk inti ħad tagħmel oġġett tal-flus vera tittejx. Kif kien jgħid il-Budaj mingħajr imħabba kollox jidbir. Ekku vera. Jekk inti l-oġġett eżempju rehearsals bħalissa għaddej production, rehearsals għaddej satejri u għendumu namlu si oħra x'għandna bżonn nirranġaw dik ix-xena tmur tagħmel wiċċek ħafna drabi anke l-sponsors. Imma jrid ikun hemm il-passjoni f'kollox jien nemmen fil-ħajja. Inti semmejt li l-ħanut eżempju, anka x-xogħol tiegħek irid tittablu b'passjoni u x'inhu. Meta inti dak li tagħmel ma tagħmlux passjoni jkun jidher f'kollox, anke l-aploba five-a-side football, ma tantx timmur jidher. Ukoll tilagħba b'passjoni avolja bej ħbieb, jiena minni hekk dak li nagħmel irid nagħmlu b'passjoni, fimt? Kif kienet l-esperjenza meta mort hemmhekk fil-lok għax hemm min jaqbdu da Jerusalem syndrome ma nafx iktar xbieħ. Ġieli smajt bija iva jiena mort. Għarajn dak iż-żmien meta mort kull ma rid nara u Kristu fejjex. Però meta mort hemm u mbagħad jiena u meta tlek anke qrajt il-Vanġelju mbagħad bdejt. Immiss ma' kull ħaġa relatata ma' Kristu. Dak iż-żmien ma kenniex bħallum tista' tidħol hemm u law tara l-films imma tidħol kontħalt membru ma' grupp partikolari l-Amerika u jibatulek il-films ġo video jiswaw il-flus, ġifieri biex iġibhom minn hemm. U dejjem nara films fuq Ġesu ġifieri u żewġ film u kien hemm film partikolari. Wieħed The Last Temptation of Christ kulħadd jaf bih illum ġifieri film li ġie skomunikat bid-direttur bil-main actor b'kollox. Ma film tajjeb ħafna għandi l-ktieb ukoll, grazzi Preston li ktieb li present. U però film li mbagħad fetaħ li moħħi kompletament u meta mort Iżrael dritt narhom bajnejja għax ma sax tmisshom huwa film li jismu I Ġardini dell-Eden. Il-main actor huwa Taljan famuż ħafna Kim Rossi Stewart. U dan huwa meħud mid-Dead Sea Scrolls. Mill-Scrolls li nstabu f'Qumran. U dawa film tajjeb ħafna. Kien intwera Kanale 5 u mbagħad sparixxa. Anka YouTube, ma nafx issa rraġaw xtellawh, kien vera kwalità ġifieri ħażina, imma kien hemm biċċiet minnhom u neħħewhom, kien qajjem kontroversja għax dan huwa Kristu li jfoka ħafna minn 12 sena sa 30. Dik il-parti nieqsa. Eżatt, dik il-parti jew nieqsa jew moħbija, ngħidu hekk. U dal-film tant rajtu, tant kont nieħu pjaċir narah, tant bdejt nifhem iktar Kristu minn seta kien, għax jiena open għal kollox. Jien ma neskludi xejn, għandi twemmin tiegħi u tejb ngħidu dak li ħanajt huwa dak li naħseb jien, opinjoni tiegħi plus ir-riċerka li għamilt jien.
U r-riċerka għamilta b'passjoni. Ġifieri xina meta kon nara dal-film se kon noħodhom u mbagħad beda ġej il-YouTube u mbagħad beda kien hawn il-Google tista' tfittex u kont nara diversi opinjonijiet, diversi teoriji mbagħad inti tagħmel 1+1. Imma l-importanti li nifhmuha li bniedem jevolvi. Kieku kellimtni inti 10 snin ilu, ma kontx ngħidlek dak li ħanajlek illum kif qed nitkellmu llum. Kieku 10 snin ilu ġejt kellimni fuq Kristu kont ngħidlek mod, fuq it-teatru kont ngħidlek mod, illum ħanajlek mod ieħor. Kieku ġejtaw il-bieraħ jew il-bieraħ tlula, ukoll ħajinbidlu għax jien nemmen li bniedem jevolvi u jikber. Eżatt. Illum rajt xi ħaġa u bnejt opinjoni. Faċli għada pitada naqra xi ħaġa oħra, ngħid mhux bil-fors dak li ħsibt il-bieraħ. U naħseb il-problema jew kienet ħax illum qed anke l-Knisja stess qed tinfetaħ qed nitkellem fuq il-Knisja x'aħna parti minnha jien. U naħseb il-ħaġa li inti tittemmen bil-fors bajnejk magħluqa dal-ħafna dottriniżmu beda jdejjaqni. U għalhekk għatlek imbagħad bdejt iktar niskopri fuq Kristu. U iltqajt ma' terminoloġija li veru ġbitni il-Kristu kozmiku. Li fl-aħħar mill-aħħar huwa l-ideal ta' Kristu li hu importanti. Darba niftakar kont jaċċara bank u Peppi għamlilna mistoqsija miegħi kien hemm il-mibki Fader Seracino Nglott u kien qal li immaġina li Ġerusalem jew Iżrael jew x'imkien isibu qabar u jgħidu dan huwa 100% ċerti li fejn Kristu għalkemm hemm qabar. U sabu l-Adam fih. Alla Kristu mhux vera qam il-mewt. Għalli inti x'differenza tagħmillek kieku. Sa dan qed ngħidlek xi 15 naqas naf kemm ilu ħafna. Ilu xi 15 ngħid. Ilu 25 sena. Għatli ma tagħmilx differenza. Għatli l-ideal u t-talim u l-prinċipji li tkellem Kristu fuqhom. Nibqa' nħaddanhom għax huma sempliċi. Sfortunatament mbagħad minnihom ħafna kodba ħoxnin u katekezi u lemmulaw. Għax il-klim ta' Kristu huwa sempliċi fil-verità u jinftiem għalkemm mbagħad nidħlu ferja oħra li translation wara translation. Ovvjament tbażwara dik il-kelma u apparti hekk hemm ħafna Vanġeli oħra, wet mill-isbaħ Vanġeli li huwa ta' Tomas. Wet mill-isbaħ. Dak nieqes qiegħed. Difhem kien hemm ħafna jgħidu kien hemm 42 minn għalija hemm ħafna iktar minn 42. Imma qatlu jien qatlu ma tagħmilx differenza jien ħanibqa' ngħix kif naħseb tajjeb jien. Qatlu l-bqija Fader Seracino Nglott dak iż-żmien għax imbagħad wara tkellimna ma setax jgħid hekk għax qed jirrappreżenta entità li di il-qofol tat-talim tagħha hu li Kristu qam il-mewt. Jekk issaqsi xi teologu ġeneralment ikun ateu. Ġeneralment ġifieri wara li jkun daħal jemmen u joħroġ ma jemmix. Ngħidlek, naf ħafna minnhom dan nies li tissemmi ħafna. Naf minnhom dan nies li tissemmi li mhumiex teologi, ma naf ħafna nies li kienu fissati meta bdew spiċċaw kważi. Jiena ma ngħidx ma jemmnu b'xejn, jiena nemmen anke ateu jemmem xi ħaġa. Jiena għandi Inti ateu le? Mhux eżattament, li jien nemmen li hemm xi ħaġa. Ma nsejjaħlux Alla, nsejjaħlu programmer għax jiena li ġo simulazzjoni qed ngħixu. Fim, imma xi ħaġa kbar minnha hemm. Żgur, bil-fors. Ma jistax ikun. Dak x'kien jismu Hermes kien fi żmien l-Eġizzjani ġifieri dan. Daw Hermetic tablets. Dawk kabalik xi ħaġa. Anyway, issa tiġini f'moħħi, jiena dak studjajtu, rajt videos fuqu u jiena nemmen jekk tara ħafna mit-talim ta' Kristu li hu talim sabiħ ħafna minna f'ħopladu tiegħek mhux talim sabiħ dak għal xiex imma huwa kbant le mhux kbant Alla ma takx kbant Kristu Ġesu ma takx kbant imma meta inti taħfer anka s-psychologist jgħidulek għax inti tidditeċċja mill-persuna li għamlitlek id-deni, li għamlitlek il-ħsara, għalek huwa tajjeb, Kristu għal 2000 sena ilu dik imma qablu ħafna kien qala dan. U mbagħad
T-H-O-T. Umbat it-talim ta' dan l-Eġizzjani kienu għamlu dak l-alla bniedem imma mbagħad wiċċ tal-lupu minn għalija. Dak huwa alla tot. Tot minn għalija ta' wiċċu danaw. Ta' sfur. Ta' sfur. Fil-film The Ten Commandments il-faraoni jitfat tifel fuqu. Dak għax mbagħad ovvjament hemm il-mitoloġiji u għalfejn jinħolqu dawn l-istejjer għax dawn l-istejjer ma setgħux jiġu malma lil kulħadd. Allura, meta ovvjament mbagħad sabu iktar milli evidenzi miktuba, sabu inscriptions, għalhekk kienu jagħmlu xi minn Alla jbierek dan ma jista' jkun bniedem u bil-wiċċ ta' sfur. Ovvjament imma dik huwa simboliżmu bħal hemm ħafna fil-Bibja u fil-Kotba Sagri kollha ta' kull reliġjon. U meta bdejt insegwi, hemmhekk bdejt nirrealizza u nifhem kemm Kristu, kemm dan il-film għax parti minnu dal-film iġiblek lil Ġesu li mar meta telaq mid-dar Ġesu biex jibda il-vjaġġ tiegħu biex jitgħallem. Ġesu Kristu ma kienx raġel fqir. Kien tifel ta' Mastrodaxxa. Ma kienx. U hemm teoriji wkoll li laqqas Mastrodaxxa għax dak iż-żmien u bil-lokalità li fejn kien hemm Ġesu iktar kien hemm mis-sena tal-ħadid, qed-tifhem kienu għadu qed jibdew jiskopru il-kjodja u l-imsiemer affarijiet li jorbtu l-injam bil-ħadid. Dik kont rajt teorija tista' tkun sa Mastrodaxxa jew le. Però ovvjament Ġesu ġie minn familja sinjura. Ġesu ma ġiex minn familja kif għax twilet tfal familja fqira. U dan minn evidenzi ta' stejjer biss. Ovvjament il-Knisja aħna tallimna li San Giuseppe il-Madonna għandek is-Sagra Familja mpenġija hemmhekk, imma jiena mill-riċerki li għamilt jiena San Giuseppe kien miżżewweġ qabel. Meta anke fil-Bibja jissemmu l-aħwa ta' Ġesu, issa jista' jkun li minn Marija forsi ma kellux tfal iktar u probabbli hekku imma m'hemm xejn miktub. Imma li San Giuseppe kien miżżewweġ hemm evidenzi ma kellu tliet tfal. Kien hemm ġagbu żgur ġagbu l-ġust għandu jkun wet minnhom għalhekk jgħidulu aw ma kuħutek. Sewwa. U biex inti żomm familja rid ikollok il-flus. Apparti hekk meta għandna l-istorja ta' Elisabetta u Marija, u Marija marret iżżura, aħna nafu li r-raġel ta' Elisabetta kien assis fit-tempju, assis li kien imiss il-tora bidejh. Biex tkun hekk tkun elit, tkun raġel kbir, u ovvjament dawn kien ikunu nies kif nafu anke fl-istorja tal-mewt ta' Kristu, għax hemmhekk għandna wkoll talim sabiħ fuq is-sitwazzjoni politika ta' dak iż-żmien, iż-żewġ partiti kbar, il-Fariżej u s-Seduċej, u biex tkun wieħed minn daw il-kbar tkun elit, tkun b'saħħtek. U hemm storja oħra interessanti, hemm iktar, hemm il-libsa ta' Kristu. Il-libsa ta' Kristu, jekk da fuq is-salib vera labu għalija r-Rumani, għal xiex, għax kienet libsa tiswa l-flus. Inti jekk jiena mur biċ-ċaqmis u l-armija, ma kien tkun xi flok ta' ditta, jgħidu naqtaw għalih dan. U l-libsa ta' Kristu kienet magħmula minn materjal expensive. Kienet minn tul wieħed jgħidlek l-libsa spjegata fil-Bibja, imma biex ikollok dik it-tip ta' libsa, rid tkun raġel li għandek. Di l-ewwel darba li klikkja li moħħek xi ġdew jilagħbu għax. Għalhekk ma labux għal biċċa libsa daw inti għal xi tilab il-flus. Qed tifhem, ġifier dik waħda minnhom li jindika hemm ħafna fejn jindika li Ġesu ġie minn familja li kienu elitisti, li kienu tal-flus, ġifieri. Anke meta mietu kien hemm min kien jiġi minnu li ma nafx kemm nefaq f'mirra.
Dak il-nisa dak kellek il-Nikodemu u l-Giuseppi li kienu tnejn, dik interessanti wkoll, is-sistema politika, is-sistema inti kellek il-Farizej u s-Seduċej. L-ikbar disgwid bejniethom kien fuq il-ħajja wara l-mewt. Kellek il-Farizej li ma jemnux bil-ħajja wara l-mewt. Is-Seduċej li kienu jemnu bil-ħajja wara l-mewt kemm kienu nis korrotti għal Alla ġifieri. Dikka imma għax rajt fuqha tas-Seduċej pinġuhom korrotti għax kienu jużaw xi tip ta' psychedelics biex jaċċessu. Mela qed korrotti kienu nies li jagħmlu deal marrum daw suppost kienu qed jieħdu ħsieb l-ispiritwalità tal-lud dak iż-żmien. Kienu qed jagħmlu f'ċertu affarijiet ukoll pereżempju human trafficking, kien hemm ħafna affarijiet iwa. Il-bieraħ rajt xi ħaġa ġdida li jifsaw nitkellmu fuq aktar il-qudiem ukoll. Inti battili, dik teorija li hija interessanti wkoll, eżempju, xi ħaġa li ma ditlix minn moħħi jista' jkun, jista' le. Tinsiex aħna tinsemmu 2000 sen ilu, imma biex inkomplu fuq Seduċej u Fariżej għax di importanti ħafna għalfej qatlu lil Kristu, għalfej setgħu qatlu lil Kristu. Huwa li peress li Kristu dejjem tkellem u għallem fuq il-ħajja wara l-mewt, il-Farizej għalhekk kienu ferventi kontrih, mentri s-Seduċej li dak iż-żmien kienu qisek kien ngħidu Malta għandek in-Nazzjonalisti l-Laburisti, dawk kienu żewġ partiti kbar, daqqa jkun hemm wieħed, daqqa jkun hemm ieħor. Kien hemm tnejn minnhom li huma Giuseppi u Nikodemu, għalhekk ma kinux jaqblu magħhom meta Kristu qalu titwieled mill-ġdid. U bekk kienu ferventi kontra Kristu għax kien jemmen fil-ħajja wara l-mewt. Mentri da tnej li kienu Seduċej dak qablu miegħu. Tifhem, ġifieri più o meno fuq biex nispjega ftit għalfejn il-Fariżej kienu daqshekk ferventi fuq Ġesu li da kien it-teorija tagħhom li m'hemmx ħajja wara l-mewt, ġifieri kien għalek mhux jikkontradixxi biss anzi kien jattakka ħafna fuqha ġifieri dik. Dik ta' moneda interessanti x'huma kienu jużaw daw death inducers. Ġifieri death inducers ġifieri il-bniedem jersaq viċin ħafna l-mewt. Fimt? U mbagħad jieħu dak l-antidotu u kif jieħu l-antidotu jerġa' jiġi jieħu r-ruħ. Allura jaħsbu li Kristu ma mitx għax mit f'ħin qasir. Ma mitx bit-tisliba, ma mit bdal poison. Ħanajdlek, hemm ħafna jekk tara l-Vanġeli u taqra l-mewt ta' Kristu. Għax aħna ngħidu għal 7 kelmiet. Fl-ebda Vanġelu ma għal 7 kelmiet Kristu tnejn minn hemm, waħda minn hemm. Ġifieri dan aqqas fuq il-qawmin ta' Kristu ma jaqblu eżatt, da tittifhem ukoll. Li daw inkitbu snin ħafna wara Kristu u ħadd minnhom ma kiteb first hand, ħadd laqas Ġwanni. Tifhem ma kiteb dak il-ħin li qed jara da qabel ma kienx ikollok il-notebook fil-basket jew l-mobile qed tara dana word of mouth. Jiena llum jekk ngħidlek ċajta, inti għadha tmur tgħidha xi ħadd ieħor u ħadd varja ftit. L-ieħor ħajda xi ħadd ieħor ħajvarja aħseb wara dak iż-żmien li ovvjament ma kienx teżisti il-grammatika li hawn illum għandek translation wara translation wara translation. Kelma jaf tfisser 5 affarijiet. Tifhem ġifieri jekk tfittex daqsxejn tinduna li anke translations, eżempju naħseb jallux video li batli inti wkoll meta hemm translation tagħha di stess. Jekk dil kelma Griega meta ġiet translated għalhekk inbidlet. Eżempju hemm waħda toġobni ħafna li ma tagħmilx daqshekk differenza, però meta Kristu qal u iktar faċli li ġemel jgħaddi mingħajn tal-labra. Hemm diskussjonijiet sħaħ fuq xi tfisser il-labra. Ovvjament aħna nieħduha bħala labra needle. Imma seta' kien hemm gate partikolari. Insejt kienu jgħidula, imma hemmhekk labra. Kien hemm gate li fil-ħitan ta' Ġerusalemm kienu jagħmluha fuq wara. Biex meta jkunu attakkati li kellu l-affarijiet li jkollhom bżonn idaħluhom minn din il-gate. Meta jkunu jmorru bil-ġmula,
il-ġemel peress li l-gejt żgħira kien ibati biex jgħaddi u forsi kien ikollu t-tabija u hekk kien ikollu jitbaxxa jgħaddi u jgħaddi b'diffikultà. Għalhekk Ġesu qal hija teorija, vera? Le? Ma nafx. Imma tagħmel ħafna sens. Dik il-grada li tgħid inti waqgħet ma' żmien. Fimni aħna tinsiex. Ir-Rumani 60 sena jiena mort eżempju post interessanti li m'għandux jaqsam mal-Vanġelu ma Sada eżempju. Kienu l-aħħar 60 ludi li kien tfadal meta Ġerusalemm u daw qatlu lilhom infushom biex ma jiġux maqtulin mill-Rumani. Astja? Mela, interessanti ma Sada, kont tlajtem ukoll. Diġi distrutt għalhekk għatlek fejn jaħsbu. Għax inti jekk tmur illum anke ruins mhux li hemm xi ħafna. Imma eżempju jien naf jekk tmur semmejna l-aħħar ċena saret il-belt, imma fejn il-belt. Qed tifhem huwa jaħsbu li f'dal post. U dejjem huwa open għal jekk ġrawx l-affarijiet vera jew le. X'inti dik oħra. Jien naħseb li kien hemm xi ħadd, ifhem. Kien hemm diversi nies li għamlu l-istorja bħal Kristu, ġifieri 200 sena qabel Kristu kien hemm xi ħadd ieħor li spiċċa l-istess skont xi skritturi. Ngħidlek ħaġa, jiena kont se nibda argumentu biżna fuq ieħor fuq di ta' Hermes xi ħaġa. Għalhekk jgħidulhom il-Hermetics minn ismu insomma. Jekk tara t-talim ta' Kristu u taqra dan. Insejt x'ismu li tista' tniżżilha tiddownloadja. Tajda copy and paste. Jekk tara x'qal il-Budda u Kristu li da fil-film iġiblek u hemm evidenzi fid-Dead Sea Scrolls imsemmijin li Kristu għamel żmien meta beda l-vjaġġ tiegħu, għamel żmien jitgħallem mant il-Buddisti u mbagħad il-qofol tat-talim tiegħu ħadu mingħand l-Esseni. Għant l-Essens. U tant kellhom hemm line vera sabiħ, l għandna dir rikkezza kollha u ħanżommu għalina x-l-Esseni kienu maqtuwajn għalihom. Kienu jikdbu ħafna, kienu skribi. U mbagħad ħbewhom f'dawn il-ġars u nstabu milux, imma fin-1945 instabu ġifieri wara l-gwerra. Kien hemm tifelet jilab tefax il-ġebel u. Ta' Dead Sea Scrolls. Ta' Dead Sea Scrolls u nstabu. U jekk tara t-talim huwa vera simili. Ma nafx jekk rajt fuq il-dija u l-Liżar ta' Turin. Jien għandi ħafna dubji, jiena xtaqt immur kontu rex immur nara Juventus Turin, imma mbagħad hemm evidenzi. Ovvjament dejjem huma teoriji, imma ovvjament ix-xjenza tgħin. Għadda l-aħħar qed jgħidu li huwa medjevali. Jew Rinaxximent. Dak ħaddew jieħdu minn postijiet fejn sar restawr fir-Rinaxximent. Issa ħadu samples minn nofsu. U skoprew li imur lura għal dak il-perjodu ta' Kristu. Eżempju dira ma nafix. Sabu pollen ta' dak iż-żmien minn pjanti li jinsabu hemmhekk biss, ġifieri. Ġifieri x'aktarx il-Liżar huwa ta' dik l-epoka, imma ma jafux jekk hux ta' Kristu jew le. Apparti minn hekk ma jafux kif l-image. Huma minħabba l-image eżattu. U għaw diversi teoriji. Jiena kif għadli kien ma nemmen b'xejn bajnija magħluqa. Huwa ħana xi kultant daw da bħalma kienu relikwju għall-Knisja. Kienet eżempju l-belt aħna għandna l-adma ta' dej San Pawl. U nadurawha. Nadurawha nqimuha jaħa mhux nadurawha. Ma nafux hekk ta' San Pawl. Ta' San Pawl min jafta minni qed tifhem. Ġifieri hemm ħajjon kellha il-biċċa mill-libsa ta' Patri Piju, jkollok santa, jkollok biċċek vera, ma dawk is-santi kollha ma lax libsa kellu daw, qed tifhem. Ġifieri però huma dawn huma affarijiet li jgħinuk mux li, għaxina ma tantx jagħmlu bija, imma li għal maġġoranza tan-nies, għal dawn in-nies li jsegwu eżempju jinnaf dottrina waħda, għalihom tgħinhom biex u m'hemm xejn ħażin daqshekk. Jiena li dejaqni biss huwa dak it-talim li jmur kontra il-prinċipji ta' Ġesu Kristu nnifsu. Sfortunatament palma nafu fl-istorja x'ġara kif inħolqot il-Knisja Kattolika, kif inħolqu gruppi reliġjużi oħra, għattiet akset dak kollu li għallem Kristu. Għal xiex il-Knisja kienet politika meta Kostantinu beda the Roman Catholic, ġifieri, ovvjament nafu għal xiex, l-istorja tgħidlek għal xiex, imbagħad il-Knisja kellha poteri
politiċi kbar, anzi li tkun il-Papa kont l-iktar raġel b'saħħtek fid-dinja, jisullum ħabli ommi tajt il-President tal-Amerika, ħabet, kulħadd irid isir Papa u bil-konkubini, ġifieri mbagħad it-talim ta' Kristu aksitu l-Knisja. Mhux business, politika letteralment, u Papa kien raġel jekk tara The Borgias series ċippajn tajjeb ħafna. Anka li kif taraħ li bes jiena ħadd pjaċir ħafna bdew l-aħħar Papa li kellna li beda jipprova u sab ħafna ostakli, beda jipprova jerġa' jmur lura għal dak li hu talim vera ta' Kristus sempliċità bħal San Franġisk meta mar hemm il-film Brothers and Sister Moon, il-Papa jinżel ibuslu saqajh, tara l-kifra l-Vatikan, San Franġisk iġġennen għalaw xaw. Għala Kristu għallimna sempliċità, tifhem. U jiena li niddejja li. San Franġisk tħalt fih, dal-aħħar. Interessanti. Jiena mhux. Interessanti ħafna affarijiet hemm ktieb ta' Diana Pasalka fejn di tiddiskuti li San Franġisk kellu esperjenza ma' xi entità bħala UFO. U jsemmiħ l-Anġlu ma kienx ma kienx ħanimja u kien kiefer. Allura dawk il-pjagi li kellu kienu riżultat ta' radjazzjoni, ta' impatt radioloġiku. Jiġifieri għax l-istess pattern li ġara lilu qed narawh illum f'nies li kellhom close encounter. Il-linja tiegħek, jiġifieri. Jiena rajt ukoll, jiġifieri ejja mmorru fil-Testament il-qadim daqsxejn. Eżempju għandek Elija, u nisser żball Elija. Da Elija tela l-ġenna fuq karru tan-nar. Karru tan-nar, istinti immaġina. Qiegħed il-belt tara karozzin u tara l-Elija tiela bin-nar baram. Tad-daħ. Palma konna nemmnu x'kien jismu dak l-Grik li tella x-xemx bil-karettuna. Posejdu tal-baħar. Anyway, ġifieri imma tista' tkun metafora għal xi ħaġa oħra. Imma hemm teoriji li sa kien spaceship da. Bataw min jgħidlek, min uffissat, jgħidlek anka Kristu meta talassema bir-ruħu l-ġisem, dak għax kien alien. Taddaħ imma ma teskludi xejn. Ara kemm taddaħ l-istorja, pereżempju jgħidu li sabu xi ħaġa li raq xi żigurat waqt li kienu qed jagħmlu skavi u qed jirranġaw, insomma ta' żmien il-Babilonja. U jibdew jgħidu li sabu xi ħaġa hemmhekk. Mhux li raq l-Iran. U insomma, u meta tiġi tagħmel translate tiġi Stargate, fimt? Imma għaxi qiegħda xadba tal-fadaq, jiġifieri gateway għall-ispazju. Mhux Stargate, gateway, jiġifieri inti tista' tqbad lila u mort fl-ispazju għalhekk xadba tal-fadaq. Jiġifieri qiegħed inbidel il-kliem jinbidlu. Fimt, xadba bil-Malti u koll l-istess tiġi, xadba dana. Fadaq bl-arbi spazju. Ekku, ma ta' għaw diverse teorijiet u parallel universes, jek toqgħod tidħol fihom. Jien naħseb li kellu ġa aċċess għalihom Kristu dawn l-affarijiet li qed nesperjenza. Dawn huma nies, jien naħseb li dawn huma nies li kif semmejna qabel, jiena nemmen li hemm jien semmet kelma law, mhux bil-fors law li jiġi xi ħaġa li qed tiggverna minn fuq, aw min jgħidilha Alla, entità, univers, illum hawn ħafna ismijiet għaliha. Jien dik nemmen biha. U nemmen li mhux kollox jiġri b'kombinazzjoni. Tant għaddi minn esperjenzi fil-ħajja tgħiddi ma setax kienet b'kombinazzjoni. Jiena li jdejquni biss huma l-estremi. Ir-reliġjonijiet huma kollha tajbin. Jekk tidħol fil-qofol tagħhom huma kollha tajbin. Meta mmorru fl-estremiżmu u mhux ħansemmi estremiżmu ta' killings u da biss, imma anke estremiżmu li daw l-estremiżmi anke jkissru familji. Naraw għallhom il-ġurnata hemm ċertu cults u hekk. Ma ta' stess. Eżatt, apparti il-cults, imma jiena eżempju ħanajt storja, ħaniprofa din l-istorja ġrat li l-ħabib tiegħi, student tiegħi kien, ma nsemmi jisem imma ila li ġrat ħafna, ħseb ilha 15-il sena. Da kelli ħabib tiegħi jien.
għax konna spiċċajna noħorġu fl-imkien, dem konna spiċċa ma l-istudenti wara l-lessons immorru x'imkien diħdu drink, josibtijiet u hekk. U da kien uħobb il-ħajja bħali ġifieri joħroġ idum barra. Però kien daqxej iktar estremiz f'daw l-affarijiet minni minn daw li jdum sa' 6 ta' filgħodu, ma kienx raġel ħawti fil-ħażin. Darba minnhom jiltaqa ma' mara. U din il-mara kienet separata. Kienet ila separata xi 10 snin, ġifieri kienet ila, però ma kienitx annullata, u sa fejna fin tfal ma kienx hemm involuti. U da anke l-familja tiegħu ħadu gost li da sab mara kienet daqsxejn kbar minnu wkoll miż-żmien, kienet vera nice għax anke jinkun nafa. U daħħala id-dar wara ma nafx kemm insomma u daw kienu vera happy biha. Issiru jafu li is-separata, ġifieri dina kienet miż-żewġa bil-Knisja u s-separat. Ovvjament tajs mar-raġel m'għandha xejn. Kien jitratta ħażin u kienu s-separa. Da kif saru jafu għax huma estremisti ġaluh ta' bil-fors jitlaqa. Da ġi saqsini mhux għall-parir ġi jgħidli. Jiena tlu ismatlu ma jekk intom edin tajjeb, għallex jien għandi choice. Għalli jew ma jkellmunix iktar tal-familja jew hi. Ara kif ġabuh, psikoloġikament kisruh. Telaqa, reġa' mar fil-ħajja li kien jgħix qabel, però darba sfortunatament mhux kif kien jgħix qabel biss, ovvjament mar f'estrem ieħor fejn misma' drogi, eċetera, eċetera. Tengod illum il-ġurnata reġa' sab saqajh, ma biex norik eżempju wieħed da l-estremist flok daw ħadu gost li sab mara, hija kuntent magħha, forsi ħajkollhom futur flimkien, għax miktub kien hemm li kienet miż-żewġa, laqas kienet miż-żewġa għalija jien xi żwiċċinu. Anke knieħdu kliem Kristu stess, li wkoll hemm translation ħażina hemm. Kristu stess qallek jekk ir-rabta hija ħażina, jekk il-żwieġ ma rnexxiex, mela m'hemmx żwieġ. Jien ġrat li ħabba l-podcast. Għandi għatlek, ma fakkitew. Jien ma tantx għandi nagħti każ ifhem. Imma għalhekk qed ngħidlek hawn ħafna jiena dawk idejquni, jiena dawk ma nistax għalihom. U għandi stejjer oħra ta' ġifieri. Mhux ma nagħtix każ, nagħti każ għax il-persuna li da kont naf ġifieri tipo brainwash jaw għaxin hekk jien. Anka jien qed insemmi dal-bniedem imma jien għaddejt minnha wkoll ġifieri f'diversi aspetti. Imma dik li għandek meta Kristu stess u dat tal-im sabiħ taraw ir-reliġjonijiet qed ngħidu isma' għejx sempliċi, ħobb, għamel il-ġid, dak li ma tixtieqx li jagħmlu lilek tagħmlu x'inti, u fil-verità l-kliem jinftiem u sempliċi. Imma spiċċajna nagħmlu bil-kontra. Jekk insejt fl-imma passaċċeda, insomma, jekk kun taf li inti żbaljajt u tindem ukoll biżżejjed. Mhux hekk. Ġifieri ħatmu perfett. Sempju semmejna l-Vanġelu ta' Tumas u mbagħad ħareġ film Stigmata. Minn din il-frażi fejn Tumas jgħidlek Alla ħansemmu Alla m'għandux bżonn ġebel, injam, tempji biex inti tikkomunika miegħu. Issa, ejja nsemmu l-qrar, u ħaġa sabiħa li jekk inti tħossok komdu għandek assis li inti komdu miegħu u qed tesprimi u tgħidlu x'għamiltu x'm'għamilx, imma mhux li bil-fors titmur tqer. Kristu stess qala, jekk inti tindem toqgħodx tmur tiftaħar u tgħajjad ara dak ta' wara brasu baxxuta qed jgħidlu sori mulej. Il-dak jinħafru d-nubiet mhux il-min-imur. Qed tifhem jiffanfra, jiġifieri ħafna affarijiet semmejtlek di għal raġuni waħda biss. Għax għal dawn in-nies li jiena mort poġġejt quddiemek inti qassis u għatlek dnubieti imma m'għandimx, daka all right. Imma jiena li ġenwinament waħdi Kristu jgħidlek inqafel fil-kamra tiegħek ta' ġewwa li ġewwa. U hemmhekk indem dak li daw l-affarijiet. Eżempju, partners mela koppja jinħabbu vera ġenwinament imma ma żewġux bil-Knisja jew ma żewġu b'xejn. Mela dawk ħżiena għall-infern żgur. Koppja oħra li żewġet bil-Knisja xem black on white. Sewwa
għax hemm il-kontroll fin-nofs, black on white. Imma daw qed jgħixu ħajja, dawk hija tajbin. U affarijiet li ma jagħmlux sens u jmorru kontra t-talim ta' Kristu nnifsu daw. True story. M'hemmx fejn tmur iżjed hu. Ġifieri dawn l-affarijiet li għax inti għal wiċċ in-nies u mhux wiċċ in-nies. Ovvjament kif għadna l-Knisja meta kellha mhux kellha għad għandha, imma dak iż-żminijiet se tinsemmu naf għal xiex fil-Medjuevu kienu jaħarqu taf kemm ħarqu. Taf kemm ħarqu nies għal xejn. Jekk inti tħares l-astroloġija lillum il-ġurnata kulħadd jaf li hija veritiera u apparti li hija veritiera ila teżisti minn żmien Hermes, minn żmien qabel l-Eġizzjani li anki huma kienu jemmnu bil-ħajja wara l-mewt tantu hekk li l-farawni kienu jitfawlu 5-star hotel ġol piramida tifhem biex ikollu traġiet. Mhux fil-piramida, fil-piramida qatt ma sabu da. U hija fit-tebuti ġifieri fil-qamar tiegħu. Tifhem, ġifieri dan il-ħajja qabel wara l-mewt kienet ħafna qabel Kristu tiġi hemm ta' min-nies. Mhux għalhekk qed ngħidlek. Jiġifieri għalhekk qed ngħidlek ħafna sfortunatament ħafna mill-oppressjoni ġiet għall-poter. Semmejna is-sħaħar ħali kienu jgħidulhom sħaħar biex illum kull magażin li tixtri kollu bl-oroskopju, kulħadd maħruq illum, qed tifhem. Għal xiex, għax dawn in-nies kienu jbeżżawhom, għax jiskopru l-verità. Sal-Bibja, l-Bibja kemm damet bil-Latin, sa ftit snin ilu. Ovvjament inti tisma' u ma ħadd tifhem x'inhu jgħid. Għal xiex biex hekk tkun tista' tibqa' tikkontrolla. Għax inti itfal biża' żomm in-nies injoranti u hemmhekk tista' tikkontrolla kemm trid bħal hemm film Luther sabiħ kif bedew il-Luterani. Ta' Luteru ġifieri. Ma rajtux dan. Sabiħ ħafna Luther araħ. Dan fuq l-indulġenzi. Mela mara f'qira bil-baby f'idea m'għandix tu sens, l-unika tu sens li għandha tmur titfaħħom indulġenzi biex issalva ruħha. U iktar ma tagħti flus jien hekk eżempju mitli xi ħadd tal-familja, iktar ma nagħti flus għall-indulġenzi mela tila sparat dal-ġenna. Tifhem mentri mbagħad konna naqsilna nafu għal xiex ġrat biex jibnu l-Vatikan il-ġdid. U x'kienu kienu jibbeżżaw bl-infern, bin-nar, bin-nirien tal-infern li huwa kollox ovvjament simboliku. Jiena dal ħafna affarijiet. Tħallas it-ticket. Eżatt, imma mhux ċajta tagħdi, u mbagħad wara ġabuha bit-talb. Għada sal-lum tmur quddiem statwa, jekk tajt Salve Reġina quddiem din l-istatwa għandek 30 jum indulġenza. Come on. Qabel ma kienx 30 jum indulġenza aw talba, qabel kienet aqla l-flus, u flus kbar ta'. U mbagħad nidħlu dik ġrataw. Postijiet taf kemm ġraw daw, taf kemm smajt stejjer jien. Familji kbar, żmien il-baby boomers, għandek familja kbira, ovvjament għandek il-bint tħallija l-art tiegħek u fis-sodda tal-mewt tħallija lill-Knisja eżempju. Ma da mhux kontra eżattament dak li qal Kristu. Għalhekk għadlek jiena riċentement qed inħoss li l-Knisja qed terġa' Kattolika ġemm ħafna knejjes. Jiena llum jiena bniedem spiritwali u ma nqasniex reliġjuż. Ġieli mmur il-Qudies, għadni nħobb imur il-Qudies. Imma li qiegħed f'dan it-tempju u għalija hemm link dirett bejn din l-entità u jiena nieħu gost, inħoss paċi, bħal bniedem imolek qoddim il-baħar jgħidlek jiena nieħu pjaċir. Jiena dik toġobni. Sewwa, imma ma jfissirx li daw l-affarijiet li titkellmu fuqhom kienu tajbin, anzi marru kontra it-talim ta' Kristu nnifsu li hija li tħobb li tgħader il-modrija fejna. Qed nitkellem fuq l-estremisti fejn il-modrija dak mhux nisrani mela għall-infern. Xi pjaċir. Darba saqsejt waħda ħabiba tiegħi ġifieri tir-rexta miegħi. U għattilha ġifieri għax di tajt li titkun nisrani biss biex tittemmen bi Kristu biex titla' l-ġenna x'u hekk qal mentri anka dik ma' imdawra. Ġifieri raġel atew jew Buddist li qed jgħix tajjeb qed jagħmel il-ġid u daħajtu ddedika biex jagħmel il-ġid mhux sejr il-ġenna mhux nisrani. Tgħidlek le, ara x'estremiżmu dak ta'. U mbagħad bniedem li għax sempliċement jgħid hija daw ma jagħmlux sens. Jiena t-talim ta' Kristu ngħixu nipprova ngħixu l-ideal ta' Kristu huwa sabiħ. Jien nemmen li jeżista vera Kristu, imma eżistix kif inhu miktub fil-Vanġeli eżatt dan hija huma stejjer.
Fil-verità, the kingdom of heaven is in all of us. 100% għalaw stess. Għalaw stess. U għalek il-teachings ta' Hermes huma sbieħ, għax u għek stess jgħidlek, Kristu għalek, l-ewwel nies ma jeżistix kingdom of heaven li emmulaw imma qiegħed ġo fik. Kingdom diġà qiegħed hawn Allahu. Allora mbagħad kif ħatoqgħod tikkontradixxi lilek innifsek, ġifieri qed ngħidu bħala entitajiet insara differenti, għal nsemmux il-Knisja biss li da bil-fors timxi ma' ċertu dottrini, jon kella nara nies kodba fuq x'għandek tagħmel katekizmu oħxonek, ktib oħxonek. Restu sempliċi, it-talim tiegħu sempliċi, ħobb, u mbagħad dal jaqralek dal-kodba kollha. Sorry imma dawn nisna għaddejt minnhom jien. Tgħidlu xi ħaġa ma nkellimix il dik. Għalfejn ħlejt ħajtek taqra 800 miljun ktieb fuq il-kattoliċiżmu biex imbagħad inti stess bħal hekk tgħid il dik ma nkellimix. Ma inta Kristu sempliċiment ħobb l-edewwa tiegħek. Tifhem, jina daw il-kontradizzjonijiet dejquni, tifhem, meta bniedem ikun spiritwali inti tgħix ħajja fulfilled. Meta tkun, u mbagħad naf li kull darba qed nibdel is-suġġett, imma anka eżempju jien naf dat tip ta' nies li tinsemmi meta narhom fit-triq ikunu tarhom imdejqin, ikunu makusin, jixtiequ jagħmlu xi ħaġa ma jistgħux. Qed tifhem għax mhumiex liberi. Għax they are bound by their law. Eżatt, Kristu jgħidlek kull liberu l-libertà sabiħa tant u l-verità ta' Pilato mhix sabiħa kitibha min kitib eżistix ma eżistix ma tagħmilx differenza jien. Imma t-talim huwa sabiħ meta Pilato qallu l-verità x'inhi. Ħalqu ma qal xejn. U lajn li għadni niftakar minn dal-film ġadin Oveden għallu mux li l-Pilatu, meta Kristu għet jispiega, għallu kulħadd għandu l-verità tiegħu, l-verità ta' Sajan miex ta' Karlos. Mux ekku. Jiena l-fulfillment tiegħi jinsibu ġo kamra, ġo sala, jew ġo biċċa teatru, qed intella l-place. Hemmhekk il-fulfillment tiegħi. Stali jax nagħmel bih. Jista' jkun eżempju għax di fuq tal-Kingdom of Heaven li qed ġofina u stat naħseb. Jista' jkun eżempju bħal meta jien jirnexxieli nagħmel out of body experience u mhux imkien ieħor, sawa? Jista' jkun l-istess ħaġa u qiegħed hemmhekk. Ġofina stess, min meta immur pratikament. Dik interessanti, jiena ġrat li inti għamilta imma on purpose. On purpose, eżatt. Jiena dik kienet tiġrili ma nitkallimx ma nies fuqha ħafna, dik kien għadha li semmejt lek il-bieraħ, meta tkellimna ftit fuq il-telefon, u nixtieq nidħol ftit fija l-ħeddiela. Dik imbagħad ħafna biha jien. Dik imbagħad ħafna d-nisallu. Però l-out of body experience, ġifieri esperjenzajta ilu għamilt żmien naħseb ġrat li 3 darbiet. Inkun rieqed id-dar, meta kont ġifieri noqgħod għand ommi, rieqed id-dar fis-sodda tiegħi, dak iż-żmien għax inti anke l-state of mind jaffettwa ħafna. Dak iż-żmien kont iktar happy go lucky biex niftehmu. Allura ma kellix eżatt stress, pressure, ċertu problemi li jkollok illum. U kont ninteressa jiena meta kont nasal id-dar, ma kontx nara film, imma kont nintefa' nara d-dokumentarji jew naqra fuq dawn l-affarijiet. U qiegħed rieqed id-dar u mal-lejl ġifieri, mal-lejl ninqata' minn ġismi, inħossni qed intir qed noħlom, indur l-isfel u nara lili nnifsi fis-sodda. Kif tifrikju? Għalija ħolma, il-feeling ta' ħolma. Imma mbagħad għaddejt minn bieb tal-kamra tiegħi kif inhu ta' ġifieri propja. U qed narani qed niflowtja. Ġoddar stess. Taħkimni biża kbir, ma nafx inti jekk hemmhekk biża. Taħkimni biża kbir u nistembaħ. Jisni tħalt lura ġol ġisem. Tossok bih allura. Jiena batta ftita ta' nies li forsi jistgħu jassoċjaw. Intu ħiex ma ħsejtix ġifieri. Le. Astja. U l-ħoss ma smajtux. Minni ara x'issa tnajlek għaddew is-snin u li nara biss huwa li qed inqum mis-sodda. Ek tiġi li ħassejta, qed inqum mis-sodda u qed niflowtja.
indur lura u nara li l-nifsirijiet. Il-feeling jisek jiena niddiskrivih, bħal meta jisek toħroġ minn ġol ilma, minn ġo toqol għal xi ħaġa iktar ħafifa. Mbagġrat li xi darbtej oħra, imma jien dejjem ħakimni l-biża'. Ġifieri irnexxilek timxi inti. Niflowtja. Irnexxilek tiflowt. Mhux b'saqajja. Ġifieri ma m'għamilx intenzjoni biex baġġa battum xejn. Għanajlek kiena nemmen għal-kem f'daw l-affarijiet is-sens ta' ħin jispiċċa, għalhekk issa nixtieq niġi xi ħaġa oħra, però jiena nħoss li tant kienu osra, forsi bil-biża' tiegħi stess li ma komplejtx li l-unika esperjenza għadi li mill-kamra tiegħi però mmur ovvjament fejn toqgħod ommi mhux kbir, imma li qed nara d-dar dħalt fil-kamra tagħhom hekk jiġifieri imma mbagħad x'ġara pupp u nitlaq lura. Laqsek. L-ewwel tliet darbit li ġrat li kont frikjat. Issa, again, hija out of body experience, naħseb li iva. Naħseb setat kienet xi ħaġa oħra ħolma biss mort fi planes differenti, sebien nemmen li l-ħolm inti meta toħlom. Jien niflowti ħafna, jien meta tini l-ħeddiela, jien li jiġri li huwa da. U t-tfajla tiegħi xut għax imwerwer inkun u tqajjimni. Jiena li jiġri li huwa li niftaħ għajnejja din l-ewwel darba li ġrat li ta' 14. Ħanispjegalek l-ewwel darba li ġrat li. L-ewwel darba li ġrat li ta' 14. Niftakar ħija kien jaħdem ta' billej, konna noqogħdu fl-istess kamra u darba qiegħed fil-kapra tas-sodda tiegħi. Hija tala għax-xogħol kien ta' billej u jiena rqatt maretajni bija. Inqum. Ma nistax niċċaqlaq. U nara l-affarijiet li hemm fil-kamra imma kollha rashom l-isfel. Inkwatri kellna l-pupi mdendlin, kollox rasu l-isfel. Ma nistax inqum, il-figura sewda rajta u qed tifgani. Mbagħad nagħti push żejda u nqum. Ma kontx naf x'inhi, kienet tiġrili f'esperjenzi differenti, qatt sbieħ, dejjem esperjenzi koroħ, sal-ġurnata tal-lum. Meta bdejt naqra fuqha, meta mbagħad bdejt nagħmel ftit riċerki, u mbagħad smajt ukoll bil-sleeping paralysis li jgħidulek hemm kollox xjentifikament spjegat għax tkun bej imqajjem u bej mejjed, però mbagħad hemm teoriji oħra li waqt li inti qed trieqed għax sleeping huwa portal. Huwa portal għal xiex il-bnidem joħlom. Ovvjament kollox huwa suġġestiv, qed tifhem għax ovvjament sal-ġurnata tal-lum ħadd ma jaf eżattament x'isir fil-ħolm, imma fil-Bibja stess insemmu dak f'ħolma, dak il-San Giuseppe l-Anġlu għafżaħ f'ħolma għallu li ħajkollu tifel. Il-ħolm jissemma ħafna għax il-ħolm huwa portal. Allora meta tiġri li di l-out of body, di ħanajdlu lek il-ħeddiela, jien niflowtja fiha wkoll. Niflowtja. Imma il-feeling dejjem ikun biża'. Eżempju inqum niflowtja, noħroġ mit-tieqa tad-dar. Nitla eżempju nħossni qed niflowtja, u però l-ambjent ma narax l-istess. Dejjem dark, dejjem fid-dlam, dejjem dark, kuluri dark, u ġili ngħid eżempju ħammur sal-ħamrun waqt li qed niflowtja. Hemm minni ta' ngħid ħanara ovvjament ma tara xejn li hu l-istess. Ma nafx kif naqbad nispjega, u ma minn tkellimt hekk jgħidu, ma nafx kif tispjega. Ħantik jiena. Tara kollox fil-vjola skur, jew blu, jew hekk, dejjem xi xejn jew ta' kannella, sawa, u tara jisu kollox pixelated. U eżempju l-baħar taraħ, eżempju ma jkun iswed. Iswed ejwa l-baħar. Qed tifhem. U mbagħad nerġa' niġi fis-sodda ma nistax inqum. Ħaġa tal-iskantament, jiena da tiġrili ħafna. ħaġa tal-iskantament meta norqod bit-tifla ħdejja qatt ma tiġrili, jew għax tibda tini bla doċċ ma tagħmilx norqod. Imma tiġrili ħafna u jiena nemmen li both ways ma tistax inti teskludi xjenza, però ma tistax teskludi l-ispirtu wkoll. L-ispirtu tal-bniedem jivvjaġġa, jien nemmen li jivvjaġġa.
fuq planes differenti. Għalhekk nemmen bli-ħirsa semmejni għal-bira, jien qatt ma rajt ħares, però preżenzi ħassejt 100%. Rajtu li batlek ta' telepathy tapes? Smajt ftit, ma tantx kelli ċans mill-bira ħallum. Fil-ħolm daw l-autistic, daw tfal autistic insomma, ikellmu ġenituri jew il-carers tagħhom fil-ħolm. Jibatulhom messaġġi sma' darritek għall-lanċ irrid nieħu dak il-basket eżempju kollox fil-ħolm. U mbagħad tqum pereżempju l-omm u tikteb kollox. Kien hemm wieħed kiteb 3 albums bil-ħolm. Tiktibhom ommu, jiġifieri jgħidhomla kan tagħhomla fil-ħolm. Teorija ta' lucid dreaming eżempju. Dina lija lucid dreaming, out of body experience, telepatija. Huma l-istess. Huma kollha issa xi ħaġa li tkellimna l-bieraħ u għaw min jista' jikkonferma, jiena darba iltqajt mat-terminu remote viewing. Ejwa. U rrid nippruva. Għadna qatt ma rnexxieli, provajta miljun darba. Ħanajlek l-esperjenza tiegħi, jiena meta bdejt naqra, ovvjament jgħidlek anke kemm ir-Russi, kemm l-Amerikani kienu jużawhom u jużawhom kien jirnexxielhom sal-ġurnata tal-lum meta ngħidu remote viewing x'inhu remote viewing huwa meta inti tkun f'tali state of mind li jien minnaw naf x'inhu jiġri id-dar il-mosta. Imma tara viżjoni għax hija link għax inti aħna għandna moħħ. Bl-Ingliż għandek brain huwa l-moħħ li għandna, però l-mind jivvjaġġa. Ara l-mind tiegħek jivvjaġġa f'postijiet u dawn huma kollha ġifieri kollha stejjer bħal tar-Russi u l-Amerikani fi żmien il-Cold War li hemm evidenza tagħhom ġifieri eżempju jien naf dan kienu jafu x'tib ta' arma tibnu r-Russi. Jiena interessajt ruħi u kont nimmedita insomma nkun iddarat lek dak iż-żmien kont happy go lucky allura ma tantx kien ikolli fuq xiex ninkwieta u stress, eccetera, bħal mandillum. U għatħan ippruvadi. U kont inkellem persuni, 2-3 partikolari, jistaw dawna musten semmijom, ma jafux li jtnajt dan, ma nistan jistaw jikkonfermaw li jtnajt, kont nala għajneja, nipikċerja fej edin, ma kienux jgħidu li fej edin, nipikċerja fej edin, xinu ma libsin, u moħħi kien jitrevilja l-fej edin huma. U konna ngħidulhom illum inti naħseb libsa roza, għandek żarbun gris qed narak u qiegħda fej qisu siġar. Di baqgħet belħa għalt li inti tarani b'xi kamera u hekk. Waraja kellha pittura bis-siġar. Kienet libsa piġama roza u kellha papoċċi swed. Eżempju waħda minnhom di u ġrat kemm il-darba ma' din l-istess persuna. Ovvjament hekk tgħidha lil ħadd ieħor jgħidlek da spissja miġnun. Mhux ngħidlek spissja x'darba minnhom ċempilt il-waħda medium Marokkina u għamiltela test tala x'għandi f'idejja jiena. Alla qalt li għandek sigarett. Qalt li għandu S fuq. U vera, għax il-rejas għandu għes. Jina, eżempju, biex zgur ma nimpressjonax ruħi, kon najdilom marru ximkien fejn ma nafkom xis-soltu, jew whatever, ġifiri, u kienet tirnexxieli. Da inti tara blurred pictures, ovvjament, minnu ma nafx jissejja eżatt min jagħmel hemm terminu għalija. Imma dawn kienu jiżamu għadhom jiżawhom ċal-ġurnata tal-lum, ġifiri. Yuri Gallagher, ma nafx jekk tax minnu dak li għawieċ Le, ma nafx. Taħares li il-kuċċarin u titawweċ? Ma nafx minnu, ma eżempju dik oħra darba kont qiegħed ġo bar Paċeville, Dieli, tiftakru Dieli? Ejju, ftit żgħira ħadd. Darbi għad-Dieli issa kien xtri kamlu li xċajta, ma nafx għax jiena nikkwestjonja kollox, insaqsi ħafna jien qabel nemmen xi ħaġa. Dak kien hemm raġel, niftakar xaru twil kien bit-t-shirt ta' ma nafx tal-ima band u hekk. Qegħdin hemmhekk nisimgħu ir-rock u dak kien ma kienx hemm nies. U da tefa' tazza fuq il-bar, vojta, ta' drink, whisky, whatever, u da għalu li dali jmexxu l-affarijiet moħħom xi Telekinesis. Għalu li dawet minnhom, da mhix bċajta l-tazza rajta vojta jien fuq il-bar tal-Eli, għamilt nejek u t-tazza resqet. Bella ħna men.
bellaħna, issa tajd li trik ma nafx. Imma rajta miexja, mux jimbis. Issa bidlu t-tazza kella spaga, jena t-najdle, għaw xlif. Imma rajta, u jirrajta t-tazza, beda jixrob minna tefaxem. Ma kienem xej taħta ġifir ma kienem xej taħta, ma kienem xej, għaxila li nara ovvjament. Taħħod dal-persona? Le, ma rajtux iktar bajnejja mbagħad, ma rajtux iktar. Astja, konti li l-ħalli mordija li kontret kemilu da tista' taħseb li l-antik bil-poster tozi. Le, li l-ħaqtu. Semmejna lozi lew. L-ħalli mort rajt l-airport impressions, ġifieri hemmhekk kara kemilu aħbal ostja, kienu daqqew live. L-ostja. Ilu xie iktar minn 20 sena naħseb? Ilu konna nkunu ħafna jemmu, ħafna minn iħobb il-mużika rock. ħabba l-ħin, Carlos. Fiexedi? Fadal ftit ieħor, fadal ftit waqfek jiena kwarta nagħmel oħra, kwarta oħra. Sfortunatament għax għandi kif għatlek jiena bħallum ikolli dejt mat-tifla. U dekka l-ewwel qabel kollox sewwa t-tifla. L-ewwel semmejna Lozzy u nidħlu għal kontemporanju sewwa u allum nistgħu nagħlqu hemm ma ħadd gost. Lena tiegħi jien nitkellem fuq dawn l-affarijiet ma' min ovvjament huwa lest li jifhem għax dan ovvjament ħajkun ħafna nies li ma jaqblux miegħek u dak sabiħ u faċli jekk nerġa' niġi naf xara oħra ngħidlek isma' dak li kontatlek istra skoprejt xi ħaġa oħra ta' dak sabiħ tal-evolviment tal-bniedem. Għalhekk jiena inħeġġiġhom ifittxu fuq li nkun qed nitkellem. Eżattu, nieħu pjaċir niltaqa' ma' xi ħadd li ġratli jgħidli isma' smajtek fuq Sajan u għattek mhux vera ta' ħanorik kif mhux vera jgħidlu grazzi għallimtni. Dik hekk titkun. Tlaħlek li għat jien sissa skont l-esperjenzi li għaddejt minnhom f'ħajti u skont li qrajt li fiċċejt. Issa mbagħad jekk inti għandek xi ħaġa li hemm evidenza aħjar minn tiegħi thank you talli għallimtni. Mela, għal xi semmejt Lozzy, jiena trabbejt bħal ħafna nies fit-tmeninijiet sew bat-tfal. Għana trabbejna f'dal-ambjent ta' tiegħi bistajjeb għal-kemm għataw. Aħna laqwa. Tiegħi bistajjeb aħna laqwa jekkux festa, jekkux futbol, jekkux politika, jekkux reliġjon. Sewwa speċjalment għal DJ. U jiena meta kont żgħir trabbejt familja reliġjuża minn daw li trabbejna ġifieri b'valuri tajbin. U meta bdejt nikber, ovvjament inti tmur l-iskola, tiltaqa' ma' ħbieb, tiltaqa' ma' rockers, tiltaqa' mek, u tibda tisma' ċertu affarijiet u ċertu stejjer fuq ir-rockers u fuq ir-rock li hu tax-xitan, eċċetera, eċċetera. U meta tibda taqra u tara, tibda tajt ma doffi ma jista' jkolli vera daw anke taqra l-artikli darba naħseb f'tiegħek ma nafx kemm min kellek guess u kienu semmew. L-artikli kienu jidru fin-Nazzjon kienu sbieħ ħafna fuq is-sataniżmu. Jeremy Cavalieri jista' jkun Jerry. Naħseb Jeremy kien ma xi ħadd. Kont vera ħadd gost nisimgħu. René ta' di garax. Ħafna iva vera jkun interessanti. Dak ġilit qajt miegħu di garax imma qatt ma tkellim miegħu sew. Però dawk il-gezve konnu spjeċir ħafna nismaħħom. Anka kellek ħafna interessanti, għal modġi nsemmuhom kollha, peress li m'għandniex ħafna ħin. Imma jiena kon nemmen li f'dil mużika jista' jkun hemm naf xi ħaġa li tista' tresqek għax jekk tiftaħ blok kult u jekk inti tisma' l-mużika jista' jiġi x-xitan ġovik. Allura kont inżombot. Onestament kont inżombot, kont nasal sa xi Bon Jovi u Europe dak iż-żmien. L-ewwel darba li 14-il sena jew 13-14 smajt diska ta' Ozzy Osbourne hemm minni ta' fuq ir-radio kienet meta ħareġ l-album No More Tears. Song No More Tears. Tillalla men kemm sabiħa id-diska possibbli Ozzy da mhux suppost ix-xitan jien. U għatfakir ta' tħammur fuq il-monti dak iż-żmien, ħajti hemm jien u nixtri l-każett lira. Tifhem? U xrajt l-album No More Tears u bellaħni men. Kwiera ħad gost nisimgħu u spiċċajt nixxi l-album stożi mortu mbagħad xrajthom oriġinali, tifhem. Imma l-xiex, mux għal-muż, kien il-pass li
għallimni li mhux dak li tisma' bil-fors huwa. Bil-fors, eżatt. Anke jekk ġejjin bin-nies li jħobbuk u li daw ovvjament il-belief tagħhom sem jasal. U meta bdejt naqra ċertu lyrics għat li artisti rock and roll rebel, tisma' You're No Different, Crazy Train innifisha, tibda jgħidlek maybe it's not to learn too late to learn how to love and forget how to hate. Għaddam il-men, come on. U hemmhekk bdejt insir iktar liberu. U bdejt niskopri band oħra u sirt inħobb iktar ir-rock, imma mhux ir-rock biss. Bdejt nirrealizza mbagħad li isma' le mhux vera tagħna tollox tajjeb. Aħna l-belt eżempju għandna l-festi. Ovvjament aħna il-Pawlini ngħidu li l-isbaħ festija tagħna. Għandna affarijiet li huma l-isbaħ vera, imma dak iż-żmien meta kont żgħirin peress tagħna l-festa fix-xitwa, ma tantx kienu kien hemm marmar fit-triq, imma xorta l-pavaljuni tagħna l-isbaħ. Meta kont immur fest oħra x'imkien ieħor jew ġo xi raħal, nara l-pavaljun tagħna sbaħ minn daw ma tarax. Jew il-marċi bil-fors kollha tagħna l-isbaħ le. Jew futbol il-belt aħna l-belt dejjem tim tajjeb. Sewwa ma kien hemm żmien fl-80s fejn kien hemm il-ħamrun aħjar minna. U jiena x'kont ngħid naħseb il-ħamrun aħjar minna, tgħidu aħna l-aħjar. U hemmhekk bdejna mbagħad anke mill-lat spiritwali. Bil-lat spiritwali wkoll isma' jiena mbagħad bdejt nagħmel ħbieb minn jiena ħriġt ħafna it-teatru fetaħ li ħafna toroq u fetaħ li ħafna moħħi wkoll, mhux ta' bxejn l-iskola semmejta Free Spirit. U bdejt ngħid le mhux bil-fors dan huwa tajjeb le. Mbagħad titkellem ma' nies, jien ħaġa ngħid kif jgħid Kristu stess. Min iħobbok kif int. Mhux hekk. Min irid jibdlek ma jħobbokx u dan importanti li jasal dal-messaġġ. Kemm f'relazzjonijiet, kemm f'relazzjonijiet familjari, kemm f'komunità, jekk inti ma taċċettanix għamel bħal Kristu x'jgħidlek farfar itrab ta' riġlejk, ta' sandli u itlaq. Għax meta bnied u diffiċli tajjan u naf għax li tkellimna ftit. Xorta hemm l-oħra mbagħad li kontradixxi lilu nnifsu fuq għadar il-dak li jkun. Jiġifieri jekk inti. Sorry erġaj da għader. Għader dak li jkun. Għader ma jfissirx tkun pupazz ta' ma eżattament, ma teħloq. Għader taf xi tfisser għader. Ifhem dak li jkun mela jekk jien eżempju nħobb il-heavy metal, jiena ir-rock inħobbu. Nara l-Metallica hemm rajthom darbtej, l-Ozzy Mort rajtu darbtej oħra. Jiena ħajti kont niddedika u għadni sal-lum jien fis-sena ma nmurx nara konsert jew tnej barra minn Malta ma nkunx qed ngħix li Miss Guns N' Roses eżempju. Imma li qed ngħidlek jiena jekk inħobb il-heavy metal. U inti qed tgħix miegħi u ma tħobbux irtisib kompromess. Eżatt, kompromess. Kompromess hija forma ta' mħabba. Imma li jiena ma nħobb u int ma tħobbux mela iddoq xejn iktar hawn ġew, mela le, mela dik mhix imħabba. Qed tifhem. U issa nħammur fuq livelli iktar deep. Sewwa jekk jiena hekk inti li inti l-mara tiegħi, ir-raġel tiegħi, ommi missieri, temmen ċertu affarijiet u jien ma nemminhomx, inti tirrispetta lili u titħobbni kif jien. Min jipprova jibdlek għax jkun insecure, jew għax mhux vera jħobb, jew nkella jħobb kif min għalih għandu jħobb. Jekk inti li vera tħobbni kif jien. Jekk m'intix se tħobbni kif jien, mela I'm sorry, jien ħajkolli nitlaq. U jidħol element ta' biża' x'se jiġri wara. Meta inti tkun b'saħħtek biżżejjed li tidditeċċja minn sitwazzjoni ma' persuna li minn għalik jew forsi vera kienet tħobbok imma ma ċċettatekx kif int. Mela hemmhekk għid sorry. This was not meant to be. Ġrad biex nitgħallem xi ħaġa u jibqa' il-qudiem. Min sakemm ovvjament jiena mhux se ngħidlek inħobb noqtol in-nies u ħadd taċċettani raġel kemm hemm. Imma sakemm aħna qed ngħixu bl-istess valuri. Jew nkella b'valuri differenti ma nistgħu nsibu kompromessi. Jien dal-messaġġ dejjem nagħti anke l-istudenti tiegħi għalhekk trid tkun liberu. Min iħobbok jew jekk tħobb il xi ħadd ħobbu kif inhu. Jekk għandu difett f'sens ta' difett ta' xisker kuljum, dak ma se tħobbu kif inhu. Jekk vera tħobbu prova irranġa, għejnu, nżejt irranġa l-sitwazzjoni tiegħu, imma jekk titħobbu, ħobbuk jiena din ma naħmilx biss. Inti temmem Ġesu, jien nemmel bil-Budda. Int ma temmem xejn.
jien xorta ħanħobbok. Mhux hekk, 100% daqs kemm inħobb il-dak li jemmen bi Kristu l-Buddist. Jiena li jdejjaqni biss, mela dak ma jemmenx bħali mela dak ħażin. Dik għalih. U hemmhekk ħaniġu għall-aħħar biċċa u ħanagħmel riklam. Tajjeb, mela, Qabel ma kont tara, ommi, di problema li niffaċċja, eżempju, ommi tmur fuq il-monti, u eżempju, xrajt t-tifel għalek u dan u hekk. U bat tiġi ommi taqpax tgħid u dan. Imma ngħidla fitxu, għajdalhom ifittxu. Pero l-iżbal qed jagħmlu minn qed jgħid lill-ommok ta' xifimni qed tifhem għax dana ma tagħmilx sens li inti toqgħod morx it-tifel għamel hekk u hekk. Jiena dejjem hekk ngħid, jiena nirrispetta l kulħadd, nipprova nagħmel den il-ħadd, nipprova ngħix bi prinċipju sempliċi ta' Kristu, ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Ta' mhix ħsara. U daqshekk dak huwa prinċipju sagrosant. Meta mbagħad għalhekk mbagħad dor tal-dalli ġejja li ħissa ħanalqu bdi għallum. Imma l-xiex saru daw, jiena kont nagħmel parti ta' Kristu, kull meta bdejt nagħmel il-parti ta' Kristu. Kont inħossni tajjeb, imma mbagħad sena, sentej, 3 u dejjem iddur fit-tradizzjonal, f'dak l-istorja li nafu għandna ta' Kristu. Meta mbagħad bejt nara film semmejna tnej biss hemm ħafna iktar ta' Last Temptation of Christ u Ġardini dell-Eden eżempju, dak kienu baqgħu ittimbrati f'moħħi. Tara l-Kristu minn point of view differenti, il-Kristu uman eżempju. Qatt jiena ma nixtieqx nibqa' nagħmel dat tip ta' teatru, qatt darba minnhom One Radio kienu offrew li biex nipproduċi programm tar-radio, qalu li basta tagħmlu fuq il-kunċett ta' Kristu għal żmien il-ġimgħa l-kbira, imma tawn il-go ahead, najt thank you lil Clint Bajjada li kien offri li dal-proġett. U għatħana meġa differenti jen, u kont semmejtu il-Mażolin. U l-Mażolin bat karattri mill-Vanġieli li ma tantx għandhom importanza, jew għandhom ftit. U dawwart l-istejjer fuqhom. U bat niftakar kienem darba minn kien kollu il-guest, darba minnhom stedint il-Joseph Gallia, ħabib tiegħi għatlu ġib xi ħaġa mill-kidbit tiegħek għax qed neħobbu l-ġimgħa l-kbira, qed neħobbu t-teatru u għatlu ħanaqrawa. U kien ġab il-ġuri ta' Ġuda da, jisu Ġuda tifhem eżista llum biex mantaw għax kien skript ta' xi 3-4 pages hekk minn is-sejjer żbal ġus fil-kazaħ fil-li u qrajnija kien sabiħ. Sena wara kont għamilt produzzjoni kien jisimha Lelet ma' Patrick Vella, kienet reġgħet telat milux ukoll u konna minnija film interessanti ħafna min irid jista' jara għax hemm aċċess tiegħu wkoll fis-social media, YouTube minn għalija. U kien kontemporanju, kien astratt. U għad pjaċir namlu dajjen wara ftit, wara tant snin, insomma, ma nafx kemm eżatt, mort fuq Joseph Gallia darba din ikla, għatlu nibdew namlu xi ħaġa, għatlu namlu xi ħaġa jiena u inti xi ħaġa kontemporanja għal żmien il-ġimgħa l-kbira. Għatlin ħaġa nimmaġina biss żewġ tirġiel qegħdin mal-bar jixorbu fil-ġimgħa l-kbira u l-vari għaddejjin. Min hemm telaq kollox. U ovvjament il-taqa biex l-idejat u da mhux faċli t-brainstormja, tifhem għatlu bejt nejn. Darbet nieħdu kafezzata stretta tlejn nibdew bit-tajtil Kristu fi strada stretta. U minn hemmhekk biex ma ntawwax inħolqot produzzjoni interessanti. Għamilni eżempju dik żgur xejn ma sar b'kombinazzjoni, sibna posta da stretta, splendid house, għamilna storja interessanti immens fi strada stretta, daħlu għalija kienu Valletta 2018, l-Aġenzija V18, daħlu għalija wkoll, u konna minna produzzjoni, jiena Joseph Sara kienna 3 atturi oħra, di Kristu fi strada stretta li jenka title kien qajjem daqsxejn kontroversja dak iż-żmien. U di minn 6 darbiet li kena namluwa minni 14 darba, nisbaqaw rridu jiġu jamluwa. Minn sena wara, kienem il-Tony Sant u Daniela Zoppardi, dak iż-żmien kienu jmexxu Spazju Kreattiv. Għallu nabdew għamlu xi ħaġa Spazju Kreattiv is-sena d-dieħla żmien il-ġimgħa l-kbira, għax ikun magħluq jagħlaq. U mis-sena ta' wara mhux tal-li malaqx, tal-li bdejna nagħmlu dal-produzzjonijiet, passjoni tad-doluri kienet fuq 3 ommijiet li għaddejjin mid-doluri tal-lum, konna daħħalna anoreksja, lob tal-azzart, mara jmut il-tifel bil-mutur. U mbagħad konna minna li fissat talla,
Anyway, mux sensemmijom kollha 10 snin. U minn hemmhekk beda teatru kontemporanju li inti meta tiġi tara l-play tagħna kważi għamilna waħda fuq l-abort. Kienet vera sabiħa fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Il-konnotazzjoni ta' meta mit Kristu għal meta l-mara tagħmel l-abort. Ma kienx kontra jew favur l-abort, ġifieri ma kienet mill-point of view u f'dakinhar naħseb kien hawn Jeremy ħaġa li ma qbilx magħhom jien. U laqqas miegħek għax inti bilt magħhom naħseb għaxi darba ngħidilu l-Sajan, meta ntqal li l-missier m'għandux sej fuq l-abort. Letteralment m'għandux sej għax il-ġisem tal-mara. Le, hekk ma naqbel magħkom xejn, xiġifieri inti għandek tifla bħal m'għandi jiena. Eżattament. Ejja ngħidu il-partner tiegħi ħadi wara xarej tlieta aħna konna miftemin li konna t-tifla, li konna baby. Jekk tkun miftijem. Ejja ngħidu wara 3 xhur, wara 3 xhur il-mara tiegħi sewwa tiddeċiedi li tneħħih. Ir-raġel m'għandu sej xejn allura. Tgħidli vera l-mara qed iġġor kollox. To be discussed next time forsi. Għax għamilt play fuq għambat. Interessanti, Għax kede, u għamilni għamil point of view ta' raġel, u kienet interket quite psychological ġifiri. Jek per eżempju, jek jena nkun naf, ħannejlek minissa, jek jena nkun naf li tfajla jew il-partner tiegħi tkun ħoblot. Min jien biex nejdela? Daqsek biex ħanejdlek, mbagħad niddiskutu. Niddiskutu għax le, ma nibqa' ma naqbilx magħkom fuq għadi ġifieri. Jiena dak huwa suġġett ovvjament li ma tistax tgħid black or white, ma tistax tgħid naqbel totalment, ma naqbilx totalment. Però li l-missier m'għandux sej le ma naqbilx magħkom. Anyway. Mela il-play għal-meta. Issa, aħna li ħanamlu huwa li ħanalqu l-10 snin anniversarju jiena u Joseph intellaw dan it-tip ta' teatru u morna back to the roots. Ħanerġgħu nagħmlu Kristu, però darba mhux Kristu fi Strada Stretta, Kristu lura fi Strada Stretta. Zammejna l-istess kunċett, zammejna l-istess play, ovvjament sarula xi emendi minn 10 snin li law, l-ispettaklu kiber għax di fija sfin, mużika live, ħassir Splendid House Strada Stretta stess, l-ispettaklu jibda mit-triq ta' Strada Stretta u mbagħad nitilgħu fil-bar fejn isseħħdi l-istorja interessanti. Dina ħatibda mill-11 ta' din il-ġimgħa stess, ġifieri l-ewwel rappreżentazzjoni hija fid-Duluri nhar il-ġimgħa il-11 ta' April, tibqa' sejra kuljum sa 19 ta' April, ikonna rappreżentazzjoni darbtej ukoll nhar il-Ħadd kemm fil-5 u kemm fis-7:nofs. Hemm ġranet minnhom li diġà huma fully booked, u però ovvjament min jixtieq jara ir-rappreżentazzjoni fadal xi ftit biljetti jista' jidħol ticketline.com jew inkellek Facebook tikteb Kristu lura fi Strada Stretta se jitlaq żgur. U qed nistiednek tiġi tara. Tajjeb, mhux tipprova issa, qed tiġi. Skont ix-xogħol. U hemm 11 il-ġurnata, 10. Ġurnata żgur insibu, mela. U mela. Kallos, hemm xi link ta' fejn insibu l-iskola tiegħek u affarijiet oħra. Iva, Free Spirit Acting, l-iskola tiegħi għaddejja kif għadlek 20 sena. Għal grazzja tal-ħanina la dejjem għaddejjin u l-onur tiegħi u ta' sħabi huwa li mhux biss produċejna ħafna nies li fid-dinja tat-teatru llum u fid-dinja tat-televiżjoni għax hemm bħal Jason Zarafa li huwa mill-ikbar ħabib tiegħi llum jipproduċi fost l-isbaħ serjali hawn lokali. Għandi semmejna Andre Mangione eżempju llum kiber ħafna, Gilbert li huwa assistent tiegħi jikteb il-plays rebaħ ma nafx kemm xi darbtej il-festival tal-Cospiqua Short Play Festival. Tara dan nies tuħu pjaċir imma iktar nuħu pjaċir li jiġu nies fuq jien. Anka hemm min eżempju bis-saħħa tiegħi fetaħ il-business tiegħu ta' Free Spirit ħalli ngħid tiegħi. Però nieħu pjaċir nara nies li ma baqgħux fid-dinja tat-teatru jgħidu li jien tifel kont niġi hemm, jien għamilt kors ma' Free Spirit ninsihom. Jgħidu li bis-saħħa ta' dak il-kors illum sirt nemmen fiha nnifsi, mort tal-interview m'għadniex nibża, bis-saħħa tek illum il-ġurnata ħajti nbidlet u dak huwa l-ikbar sodisfazzjon li jiena ikolli. Ma żgur ħadd mur il-ġenna x'Kristu ta' xqal dawk li jieħdu ħsieb it-tfal u jgħinuhom jitilgħu il-ġenna. Jiena l-verità tiegħi hija t-teatru. Bħalma tiegħek huwa da u jien nemmen li tagħmel ħafna ġid ukoll bih. Anke jekk ħassib minn ma jaqbilx, importanti ssib minn ma jaqbilx. U dik il-verità tiegħi. Jiena l-verità tiegħi nipprova kemm jista' jkun nisfrutta
biex nagħmel il-ġid. Dak kollox. U ħaġa oħra, riklam ieħor minn joqsu xi penti jew xi bra. Ma ġibtlux wieħed il-Mirko. Il-Mirko inti jagħmlu fis-sigriet, dak fis-sigriet. Dak neighbors, la dak nofs kantu nerabot konna noqogħdu l-belt, ġifieri. Grazzi ħafna. Grazzi, ħadd pjaċir ħafna. Tanti ħafna. Għalli jmiss. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna sew, narakom darba oħra.